Il-Partit Nazzjonalista għaddej bl-istess tattiċi immontati mill-establishment dwar l-elezzjonijiet. L-elezzjonijiet f'Malta huma regolati skont il-Kostituzzjoni mill-Kummissjoni Elettorali li fuqha hemm rappreżentanti tal-partiti politiċi waqt li dawn jiġu osservati wkoll minn osservaturi ta' istituzzjonijiet internazzjonali. It-tattiċi dwar l-elezzjonijiet ilhom isiru minn kapijiet differenti tal-Partit Nazzjonalista u anke esponenti ewlenin tiegħu li jagħmlu parti mill-istess fazzjoni tal-establishment. Fil-fatt f'nofsdadija fil-kampanja elettorali tal-2017 il-kap ta' dak iż-żmien Simon Busuttil kien implika wkoll akkużi relatati mad-dokument tal-vot. Jirriżulta illi dad-dokument qisu l-ewwel biċċa perpura. Kif taraħ tajdi xi ħaġa serja. Ma ħalliha dik. Id-dokument suppost ikollu security features. Jekk taqbad tajjara b'naqra spiritu, naqra surgical spirit illi kulħadd ikollu d-dar, tista' tħassar kollox, kull mem fid-dokument tal-vot u ġibu dokument vojt. Din in-narrattiva kien imbotta wkoll Beppe Fenekadami dak iż-żmien viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. Faċilment tiżelleġ, faċilment titneħħa anka b'sempliċiment dufrejk, b'gerfa, anka sempliċiment billi tintmesaħ b'xi spiritu. Simon Busuttil li kien tilef l-elezzjoni ġenerali b'distak ta' 36,000 vot kien għalhekk mal-medja wara l-elezzjoni. Do you think that the election victory of 2017 was a fraudulent victory? Absolutely. It was a fraudulent victory. L-istess Partit Nazzjonalista uża tattiċi li jitfa' it-tajn u d-dubi permezz ta' Jason Azzopardi, il-perċimes tal-klikka magħrufa bħala tal-Blue Heroes. Fil-Parlament kien qal li tinxtraw il-voti. Fl-aħħar snin anke il-kap attwali Bernard Grech kompla b'din id-diska imġenġla u xhur wara li tilef l-elezzjoni ġenerali li għaddiet bl-akbar distak mill-indipendenza li hawn kien saħansitra iddikjara hekk f'diskors wara il-preżentazzjoni tal-baġit. Dan hu dejn li seta ma sarx mill-gvern biex jixtri l-elezzjoni. Fistqarrija brabta ma' dak li l-Partit Nazzjonalista qal f'dawn il-jiem dwar l-elezzjonijiet, il-Partit Laburista innota li din mhux l-ewwel darba li fl-aħħar snin dan għamel allegazzjonijiet simili. Kulħadd jiftakar li l-Partit Nazzjonalista jgħid li d-dokumenti tal-vot kienu qed jitħassru. Fakkar il-Partit Laburista filwaqt li saħaq li mhux l-ewwel darba li dan għamel tiegħu allegazzjonijiet ta' ħaddieħor biex imbagħad spiċċa skreditat bħal allegazzjoni nifisha. Il-Partit Laburista qal li quddiem kap nazzjonalista fi kriżi għax laqqas fi ħwejjeġ tal-partit tiegħu stess ma jista' jidħol il-poplu fem meta intalab biex jiddeċiedi li l-Partit Nazzjonalista ma nbidilx u reġa' moffra xejn konkret għal pajjiżna. Ħasra li minn dakinhar il-Partit Nazzjonalista baqa' ma nbidilx u għadu juża l-istess tattiċi billi jivvinta jew waħħal fil-poplu li għażel ħażin qal il-Partit Laburista.